Bit-tema Reforms for Synergies, l-amministrazzjoni u l-awtoritajiet fi ħdan il-Ministeru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali inġabru taħt saqaf wieħed biex jiddiskutu l-programm ta' ħidma tal-Gvern fis-settur. Flimkien iddiskutejna x'wettaqna fejn stajna wettaqna ħjar u l-pjan għażmin li ġejja, sena li ġejja, sena li għandha tkun impenjattiva u b'ħafna xogħol daqs sena li għaddiet. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru Christopher Kutajjar qal li l-għan tal-konferenza huwa biex is-servizz pubbliku ittejjeb il-koordinazzjoni interna. Ħabar li għaddej xogħol biex titwaqqaf aġenzija li tinvestiga inċidenti tat-traffiku bil-għan li jonqsu traġedji fit-toroq. Ħabbarna kif se nkunu qegħdin nikkollaboraw mal-Public Works Department ta' Ċipru sabiex nagħtu iktar enfasi dwar il-kwistjoni tal-erożjoni kostali madwar ix-xtajtiet tagħna f'Malta. Ħabbarna wkoll illi flimkien mal-Commonwealth permezz tal-Commonwealth Road Safety Initiatives se nkunu qegħdin nippromovu kemm jista' jkun is-sigurtà fit-toroq tagħna sabiex in-nies illi qegħdin iweġġgħu jew inkella imutu fit-toroq tagħna jonqsu drastikament kif jixraq. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar qal li l-suċċess huwa xprunat mill-pjanar u l-koordinazzjoni. F'sena li matulha saru proġetti infrastrutturali kbar u t-toroq f'pajjiżna qed jinbidlu mil-lejl għan-nhar, il-Ministru Ian Borch qal li l-Ministeru tat-Trasport u l-Infrastruttura huwa dak li qed jiddeċiedi u jimplementa il-Malta ta' għada. Ingħatat ħarsa lejn il-kisbiet ta' Infrastruttura Malta li twaqfet din is-sena flimkien max-xogħol li sar mill-awtorità tal-ippjanar u tal-artijiet. Bis-Segretarju Parlamentari Krista Ġust jisħaq li fiċ-ċentru ta' dan kollu dejjem hemm il-klijent. Inħarsu quddiem għal sena oħra mimlija ħafna saħħa, però fl-istess waqt ħafna xogħol sabiex inkomplu ntejbu dan il-pajjiż. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.